Fit-tielet jum tal-gwerra l-konflitt kompla jinfirex wara l-attakki tal-Istati Uniti u Iżrael fuq l-Iran, it-tensjoni u l-attakki jinfirxu mar-reġjun. Illum komplew l-attakki mill-Iran fuq ir-reġjun u komplew ukoll l-attakki bejn Iżrael u l-Hezbollah fil-Libanu. Il-konsekwenzi qed jinħassu wkoll fuq l-ekonomija. Il-prezz taż-żejt sploda, tela b'42%, dan wara attakk Iranjan fuq impjant tal-gass fil-Qatar u attakk ieħor fuq raffinerija fl-Arabja Sawdija. Fil-Libanu l-ġlied kompla jikkarga matul il-lejl attakk Iżraeljani fuq Bejrut u n-nofsinhar tal-pajjiż. Il-Ministeru tas-Saħħa fil-Libanu qal li dawn l-attakki ħallew 30 mejta u 149 midruba. L-analisti iwissu li dan l-attakk qed ikaxkar lil pajjiż fi gwerra ġdida ma' Iżrael u li fiha l-Libanu se joħroġ tellif. Kelliem għal forzi tad-difiża Iżraeljani ikkonferma l-attakki. Il-kelliem Nadav Shoshani qal li l-attakki jinkludu wkoll il-Teheran, qal li dawn saru bitweġiba diretta t-teddid mill-Iran. Semma li l-attakki Iżraeljani qed isiru anke f'bunkers taħt l-art, wissa li Hezbollah li daħal fi ġlieda li ma jistax jirbaħ. Il-kapitali Iranjana Teheran ġiet attakkata bil-qawwa, splużjonijiet f'bosta partijiet tal-belt u fit-toroq tal-kapitali instema l-ħoss tas-sireni. L-attakki bdew għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija, fil-mira anke faċilitajiet tax-xandir Iranjan. Iżrael qal li wettaq sensiela ta' attakki f'Teheran. Intant, il-konflitt kompla jinfirex, splużjonijiet irrappurtati fil-Baħrejn u f'Dubaj waqt li der xi duħan qrib l-Ambaxxata Amerikana fil-Kuwait. Qatt ta' ajruplani tal-gwerra Amerikani ġarfu fil-Kuwait iżda l-bdoti salvaw. Il-kawża għadha mhix magħrufa. طيارة حربية هذا المسير يا الرابع. Il-mexxej ġdid Iranjan Ali Reza Rafi ikkritika lill-Istati Uniti u Iżrael u akkużhom li qed jaġixxu fuq kalkolu żbaljat u issihom dwar il-konsekwenzi u qal li jekk Alla jrid se toħroġ li din l-azzjoni kienet ħażina. Il-ħadd missila Iranjana laqtet il-belt Iżraeljana ta' Bejt Sheshmesh u ħallit 9 mejta. L-Istati Uniti qalu li 3 soldati tagħhom inqatlu f'azzjoni militari. L-iżviluppi u l-eskalazzjoni tal-gwerra seħħu wara li s-sibt li għadda l-Istati Uniti u Iżrael attakkaw lill-Iran u qatlu lill-mexxej Suprem Ayatollah Ali Khamenei.